Mena is-salmi tal-ħamis tat-tieni ġimgħa illi qegħdin paġna 118 għamlu santa jew marker page 118 għax imbagħad għandna mill-Komun tal-Madonna. L-ewwel paġni hija 118. Mbagħad wara s-salmi għal-lezzjoni qasira insegwu dawk tal-Komun tal-Verġni Marija għantikom il-paġna. Il-paġni hija 7-6 imma jridu ngħidu wkoll l-innu ħanmexxikom ftit jien nibdew paġna 7-3 it-tieni jasar Slim Għalik Kewba tal-Baħar. 7-6 għamlu mark ukoll. Bagħad immexxikom bil-mod il-mod jien. 7-3. Sibu l-ewwel paġna fejn ħanieħdu l-innu 7-3 Slim Għalik Kewba tal-Baħar. 7-3. Bagħad intikom il-paġni bil-mod. Umu bil-wifqa. Page 7-3. Oh Allah, eja ehli hisni. Mulej fi teġeli. Gloria lill-Missiru lill-Iben u lill-Spiritu Santu. Kif il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Alleluja. Paġna 723, 7-3. Slim Għalik Kewba tal-Baħar, qaddisa u kbira tal-Alla, dejjem verġni bla mittibsa, bi pilena u ferħ tas-sema. Il-qanafili bil-qima Gabriel qed isemmalek ibdel fija l-isem teva ħalli jerġa' slim fid-dinja. Aċċat kull irbit li nħatja, ġib id-dawl lill-omja kollha, biegħet minna l-ħażin tagħna, nizzel fuqna l-ġid tas-sema. Uri li tassew intomna, wassal talbna qudiem Alla, li fih nintu twilet minnek, biex isir għalina bniedem. Verġni fost kulħadd magħżula, ta' qalb ħelwa fost il-ħlejja, itlob libnek biex jatina maħfra safa u spirtu ħlejju. Enna naddu ħajjam setqa, zomna sħaħ fi triq iżgura, sama niksbu l-ferħ tad-dera ta' Ġesu għal dejjem miegħek. Flimkien Lill-Missier it-tifkir tagħna ġieħu seta l-Kristu sidna, lill-Ispiritu Santu l-qima, sepliklita Alla wieħed. Amen. Żommu marka paġna 726 u mmorru f'paġna oħra għas-salmi li hija l-paġna
118. 118. Noqogħdu bil-qiegħda, sibu l-paġni bil-mod imbagħad inkomplu. Paġna 118. 118. Nidu l-ewwel antifona. Alla għamlu mħallef tal-ħajjin u tal-mejtin, alleluja. U Alla għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bien is-sultan. Biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek. Jinżel mill-muntanji jislim lill-poplu, tinżel mill-għoljiet il-ġustizzja. U jħares id-dritt tal-imsejknin tal-poplu. Isalva l-fqajrin u jrażżan lil min jakkishom. Ħajdum kemm iddum ix-xemx, kemm idum il-qamar minn żmien għal żmien. Jinżel bħax-xita fuq ir-raba maħsud, bħal ħalba xita li ssaqi l-art bilaċ. Ħaddar fihmu l-ġustizzja u slim kotran sa ma jintemm il-qamar. Isaltan minn baħar sa baħar u mixmara sa truf l-art. Quddiemu jitbaxxew l-edewwa tiegħu, dawk li huma kontrih it-trab jilaqu. Islaten ta' Tarsis u tal-Gżejjer jagħtuh ir-rigali. Islaten ta' Xeba u ta' Saba għotjiet iġibulu. Imuh islaten kollha, il-ġnus kollha lilu jaqdu. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Ngħidu l-antifna flimkien li qiegħda fil-bidu tas-salm fi żmien il-għid. Alla għamlu mħallef tal-ħajjin u tal-mejtin, alleluja. Bih jidbir kull ġnus kollha tal-art, alleluja. Għaxu jeħles lil-fqej li jsejjaħlu u lill-imsejkel li m'għandux min jgħinu. Iħenna d-dajjef u għal-fqajjar, il-ħajja tal-fqajrin isalva. Jeħlishom mill-qer u mill-moħrija, demmu mażis u d-dimajneħ. Ħajjejx is-sultan għal dejjem, jingħata lilu deb ta' Xeba. Ħajjitolbu għalih dejjem u jberkuh il-jum kollu. Ikun kotran il-qamħ fuq l-art, jola sal-qċaċet tal-olijiet. Ikun il-frott tiegħu bħal Libanu, iħadru l-uċuħ bħal ħaxix tar-raba. Ismu jibqa' jissemma għal dejjem, idum ismu sakemm iddum ix-xemx. Bih jidbirku bil-ġnus kollha tal-art, il-popli kollha isejħulu ħini. Imbirek il-mulej Alla ta' Izrael li waħdu jagħmel ħwejjeġ tal-aġeb. Imbirek għal dejjem li sem imsebbaħ tiegħu, timtela l-art kollha bis-seb tiegħu. Amen, amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. L-antifona. Bih jidbirku l-ġnus kollha tal-art, alleluja. Ġesu Kristu dak li kien fl-imoddi, issa u għal dejjem, alleluja. Niżuk ħajr mulej, Alla li tista' kollox, li jint u li kont, tal-li ħadd il-qawwa kbira tiegħek u bdejt is-saltan. Il-ġnus implew bil-korla, imma ġiet il-korla tiegħek u wasal iż-żmien li jsir ħaq mill-mejtin. U jingħata il-ħlas mistħoq lil-qaddejja tiegħek il-profeti. Lil-qaddisin u l-dawk li jibżgħu minn ismek, kemm iż-żgħar u kemm il-kbar. Issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna tal-latana u s-seta tal-Messija tiegħu. Għax twaddab il-barra dak li jixli l-ħutna, li lejlu nar jixlihom quddiem Alla-tana. Huma ħarġu rebbieħa fuqu bis-saħħa ta' demm il-ħaruf u bis-saħħa tax-xhieda li taw. U xejn ma ożew ħajjithom, hekk li ħadu saħansitra l-mewt. Għalhekk ifirħu smewiet u intom li tagħmru fihom. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ġesu Kristu u dak li kien fl-modi, issa u għal dejjem. Alleluja. Issa il-qari jsir kollu minn paġna 726. Merjen taqranna. Meta waslet il-milja ta' żminijiet, Alla għad lill-ibnu, imwieled minn wara, imwieled taħt il-liġi, biex jifdil il-dawk li kienu taħt il-liġi, biex ikollna l-adozzjoni. Bil-wifqa, ir-responsorju qasej,
Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja il-mulejmijek, alleluja, alleluja. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, alleluja, alleluja. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Il-mulej. Alleluja, alleluja. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, alleluja. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, alleluja, alleluja. L-antifni, il-Magnificat qiegħda paġna 13 għal-min segwi il-klim tal-Magnificat. Paġna 12. Rujt faħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Għaxu xeħtajn il-fuċċu kont tal-għaddija tiegħu, iva minn issa l-qudiem kull nisa li jibda jsejjaħ li ħini. Għax is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar għaddisu li semtijow. Il-ħnina tiegħu tinfirex kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera il-qawwa ta' drijo xeret lil dawk li huma imkabra f'qalbhom. Niżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla iċkejkni. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħu u l-onja batom il-barra b'xejn. Ħasib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Għal-mawiet lil missirijietna bris Abraham u nislu għal dejjem. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. L-antifona. Ħinja int Marija għax intemmint li seħ kull ma bat jgħidlek il-mulej. Alla l-Missier li jista' kollox, rrit li kun nisa li fakkar lil Marija ommi bnu, insebħu nolluh bit-tifħir u fiċ-ċokontana nitolbuhu ngħidulu. Tidħol għalina quddiemek Marija mimlija bil-grazzja. Tidħol għalina quddiemek Marija mimlija bil-grazzja. Inti għamilt il-Marija kollha ħnina, għamil li daw kollha li jinsabu fil-periklu jossu l-ewwa bl-għoża tagħhom. Tidħol għalina quddiemek Marija mimlija bil-grazzja. Inti rid li Marija tkullhom tal-familja fid-dar ta' Ġesu Ġuseppi bit-talb ta' Kajn lill-ommijiet kollha biex jeħeġġu l-imħabba u l-qdusija fil-familji tagħhom. Tidħol għalina quddiemek Marija mimlija bil-grazzja. Int qawwejt lil Marija biex tieqaf dejn is-salib ta' ibnek u fil-qawmin tiegħu imlejta bil-ferħ. Ejn il-bnedmin kollha flem tagħhom u wettaqhom fit-tama. Tidħol għalina quddiemek Marija mimlija bil-grazzja. Indawwalt lil Marija biex iżomm kelmtek fi ħsiebha u għamilta għaddejja fidila tiegħek bit-talb tagħha il-grazzja illi naqdu lill-ibnek u nkunu disċipli tiegħu. Tidħol għalina quddiemek Marija mimlija bil-grazzja. Inżejjint lil Marija bil-kuruna ta' sultana tas-sema, għamel li ħutna l-mejtin jidħlu għal dejjem fl-ħena tas-saltna tiegħek
mal-tajja tal-qaddisin. تدخل علينا قدامك ماريا مملية بالجرازيا. Fil-waqt li naħsbu fil-ġenerozità u fl-imħabba li għandha l-Verġni Marija illi diversi drabi f'diversi postijiet inkluż pajjiżna, inkluż il-gżira xkejkna tagħna, għamlet derit u manifestazzjonijiet biex turina u tħeġġiġna għat-triq tas-sema. U dawn il-manifestazzjonijiet għadhom iseħħu kuljum, mhux b'mod viżejf imma anke fil-qalb tagħna. Kull meta aħna nżuru s-santwarji Marjani u nħossu l-messaġġi li l-Verġni Marija tixtieq tgħaddilna. Ejjew niskopru dawn il-messaġġi fil-qalb tagħna, speċjalment meta ngħidu t-talba sabiħa tar-Rożarju, talba illi l-Madonna kemm ġewwa Lourdes fl-1858 u kemm ġewwa Fatima bħallum 13 ta' Mejju tal-1917 ħeġġet għal din it-talba. M'hemmx talba isbaħ, hija t-talba tal-fqar. Il-patrijiet kien jgħidu t-talba tas-salmi li ngħidu aħna, u minħabba li l-letteralizmu kien hemm ukoll din it-talba tal-fqar li kienet it-talba tar-Rożarju. Ejjew niskopru b'qalb fqira u umni din it-talba għażiża u niskopru dawn il-messaġġi li l-Verġni Marija tixtieq twaslilna fil-qalb tagħna ħalli nħossu il-ferħ tal-preżenza ta' Bina Ġesu, ħalli nħossu l-indikazzjonijiet, it-turija tat-triq li Bina Ġesu jrid jurina fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Ejjew nitolbu kif għallimna wridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna ġnubitna, bħalma nafru lil minu ħati għalina. U la danni fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denni. Għamel mulej Alla tagħna, illi aħna l-qaddejja tiegħek inkunu dejjem qawwijin u sħaħ fir-ruħ u l-ġisem, u li bit-talb glorjuż tal-imqazza Marija dejjem Verġni, neħilsu mid-dwejjaq ta' issa u niksbu lena ta' dejjem bibnek Ġesu Kristu Sidna l-Alla, miek jgħix misaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom, Miek ukoll. imbirku lil-mulej, Inroddu ħajrija. dal-misteru arku btejna, ejjew mela nadura, u dimi riti ġodda, surit qodma jispiċċaw, bitwemmin ġo qalbna nħossu dak li sensi le jaraw, lil-missieri nroddu liben qalbna kollha kull tifħi, lejhom berik ta' qalbna imħabbitna l-fuq it-tip, lill-Ispirtu li ġej minnhom ħajru kol xejn inqas kbir. Amen. Nitolbu għal das-sagrament tal-ħaġeb ħalejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Eku imbirek Alla, imbirek nisem imħaddes tiegħu, imbirek veru Alla veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb
għazza tiegħu. Mbirik id-dem għażiż tiegħu. Mbirik Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Altar. Mbirik l-Ispiritu Santu Parakletu. Mbirik għal-Kbira Mukalla Marija Santissima. Mbirik għal-Immanza Immacolata Konċezzjoni. Mbirik it-tluq glorjustà fis-sema. Mbirik l-isem ta' Marija Verġini Uom. Mbirik San Giuseppe Parus Kastismu ta' Mbirik Alla fl-Anġli u l-Qaddisin. Faħru l-mulej intom ġunus kollha sebbu wokku. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midin bihi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Għal benefattur ta' dil-Knisja ħajjun mejtejn. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu huma fis-slim. Il-lejla tajba l-kulħadd. Sinjura Żagħżugħ